Konvinti li se naħdmu tajjeb u ħerqana biex intaffu l-isfidi li hemm fis-soċjetà. Din kienet ir-reazzjoni tas-Sindku tas-Swieqi Noel Muscat għall-aħbar li r-raħal tiegħu se jkun qed jibda jgawdi mill-preżenza tal-pulizija tal-komunità. Aħna bħala Kunsill Lokali Swieqi kuntenti ħafna li ħatibda din l-iskema. Diġà bdejna nikkomunikaw ma' surġent li ħajkun in charge minn din is-sistema, aħna dnilu x'inhuma l-isfidi tal-lokalità li l-iktar jiġu minn vandaliżmu u mid-disturbanzi li jkun hemm fil-għaxija speċjalment, però konvinti li flimkien ħanaħdmu tajjeb u aħna ħerqanin li ħantaffu il-problemi u l-isfidi li hemm fis-soċjetà. Il-Korp tal-Pulizija nieda 5 taqsimiet oħra ta' pulizija fil-komunità li bejniethom se jkunu qed jolqtu 11 lokalità madwar il-pajjiż. Il-proġett tal-Pulizija fil-komunità ġie estis għal lokalitajiet ta' Marsa Xlokk, Birżabbuġa, Pembroke, Is-Swieqi, il-Fgura, ir-Rabat, Ħaddingli, l-Imtarfa, l-Imdina, il-Furjana u l-Belt Valletta, wara sejħa interna fil-korp għal uffiċjali interessati f'dan il-proġett. L-ewwel proġett ta' pulizija fil-komunità tħaddem fil-Mellieħa sena ilu fejn il-pulizija wettqet diversi rondi bil-mixi, mexxiet kampanja ta' għarfien u tat diversi twissijiet. Stħarriġ ta' riżultati mill-Mellieħa juru punti notevoli fosthom illi issaħħet il-fiduċja fil-pulizija u li żdiedu r-rondi u l-għajnuna mill-pulizija stess. Ir-riċerka wriet li residenti jindikaw li jippreferu jaraw aktar pulizija preżenti fit-toroq milli fl-assa. F'dan il-kuntest is-Sindku Rabti Sandro Kraus kien tal-istess fehma filwaqt li spjega li l-pulizija fil-komunità se tkun qed tagħqad lir-residenti mal-kunsilli lokali u mal-pulizija wkoll. Dan il-proġett huwa importanti għas-ser jaqgħad 3 stakeholders importanti fil-lokalità tagħna, l-Kunsill Lokali, ir-residenti u l-Pulizija. Din id-darba l-Pulizija ħajinżlu fit-toroq skont l-eżiġenzi tar-residenti tagħna u allura nkunu qegħdin neliminaw ċerta sfidi li prattikament minn affarijiet negattivi irridu ndawruhom f'affarijiet pożittivi. Pier Dalli li huwa s-Sindku tal-Fgura wkoll laqa l-fatt li issa l-pulizija se tkun aktar viċin in-nies. Il-Kunsill Lokali tal-Fgura kellu kuntatt dirett ma' residenti fejn aktar il-qoddim issa nkunu aktar viċin in-nies biex kemm jista' jkun nkunu aktar safe kemm man-nies kif ukoll ma' residenti tal-madwar.